Dan il-programm huwa mwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton. On the ownership side, by the capital stock issued to the stockholders. $2,000 worth of goods for his store. Insellmilkom u grazzi li rġajtu naqattu miegħi għal programmi Wirt u Eredi. Issa drajtuni li ta' kull ġimgħa qed inwasslilkom storja ta' negozju tal-familja. Dejjem kif qed jirrakkuntawilna il-ġenerazzjoni l-ġdida, dik il-ġenerazzjoni li qiegħda tiret in-negozju. Din il-ġimgħa l-istorja li għandna għalikom hija speċjali. Speċjali għaliex huwa l-ewwel darba f'Wirt u Eredi li se nisimgħu storja ta' familja Awċija. Min se jirrakkunta ħilna? Jiena Christian Magro, CEO tal-negozju familjari Awċi. Jgħataw biex nispjegaw daqsxejn l-istorja tal-grupp tagħna u peress li l-grupp tagħna għandu l-fuq minn 100 sena f'Għawdex, miegħi għandu wkoll il-papa tiegħi John Magro li huwa chairperson tal-grupp tal-negozju familjari tagħna biex jispjegalna iktar l-istorja tal-fuq minn 100 sena fil-grupp jopera f'Għawdex. John, Christian, grazzi naf li kelkom skeda impenjattiva ħafna, domna nippruvaw insibu l-ħin u l-ġurnata meta tistgħu tiġu fuq il-programm. Jiena l-istorja tagħkom affaxxinatni naf li bdiet mill-1886, kien żmien totalment differenti, però il-moħħ ta' negozju kien diġà hemm u kien moħħ qawwi fin-negozju. Tibdew tgħidulna l-istorja? L-ewwel nett grazzi li tal-li ftakart fina u ftakart fil-Gżira Awċija. Huwa pjaċir tiegħi. Fil-Gżira Awċija għandna intrapriża. L-Awċin jemmnu fin-negozju u ma magħrufin ukoll għan-negozju. Mela l-istorja tal-familja tagħna fil-business tmur kif għattint bdiet fit-1886. Min nannu tiegħi kien jismu Ġanni, jien fil-fatt imsemmi għalih. Dana Ġanni kien ġej minn familja bħal ħafna f'dak iż-żmien ta' bdiewa, però ma kienx kontent b'dik it-tip ta' xogħol. U allura beda jara kif jista' jkabbar in-negozju. Mela, biex bdiet dan kien jaqbad u jara kif jista' irabbi u jkabbar u ċoħ f'Għawdex u mill-ewwel beda jieħu dan ix-xogħol li kien jirnexxielu mhux jixtri għax dak iż-żmien ma stajtx tixtri għax ma kienx hawn flus, ma kien ipaltat. Bl-Ingliż jgħidulu bartering. U beda ipaltat u ċoħ immur bihom Malta u jipprova jbieħhom Malta.
Dak li jirreferu għalih il-kompratur. Ekku, dak ix-xogħol kien kompratur. Illum il-kelma ma tantx għadha tintuża, però kompratur ġem il-kelma Taljana li tfisser tixtri, ok? X'kien imur Malta, kien jipprova jbieħ u jippaltat ma' affarijiet oħrajn li kien ikollhom bżonn il-bdiewa biex jerġgħu jaħsbu għallu ċoħ tas-sena li tkun ġejja wara. Intom mix-xewkija u xekka. In-nannu kien mix-xewkija u n-nanna tiegħi illi kien jisimha Ġanna wkoll, fil-fatt kienet minn Tasannat. Tasannat kien għadu il-villaġġ ma' ġemp ir-raħat tax-xewkija. Ovvjament, dawn bdew dak iż-żmien illi biex tmur Malta ma kienx faċli bħallum, biex tmur Malta kien jimpjega ġurnata kważi biex imur Malta u jasal u jibda jagħmel il-kuntatti tiegħu. Kien jagħmel it-tieni ġurnata biex jipprova jiskambja, jagħmel in-negozju, okay? U t-tieni ġurnata jerġa' jiġi lura li Għawdex. U jerġa' jibda iċ-ċiklu ġdid għal wara. Kienet kifra. Kien imur darbtej, kien jagħmel żewġ ċikli fil-ġimgħa. Fil-ġimgħa. Dan ovvjament kienet xi ħaġa kbira u xi ħaġa ta' piż kbir għalih u għall-familja kollha. Kont semmejt li kappillanija? Iva, dakka kif beda. Imbagħad X'kienet eżatt il-kappillanija però? Il-kappillanija illum kalboħra li ma taċċata tista'. Mela, ma ninsewx li dak iż-żminijiet dan kien qabel l-ewwel gwerra. Dak iż-żminijiet ma kienx hawn flus fl-idej. Il-flus kienu għand ftit nies u xi ħaġa rarissima. Allura, in-nies li kienu jgħixu fl-irħula kienu jagħtu lill-kappillan tagħhom u dak iż-żmien il-kappillan kien xi ħaġa ħafna kbar. Mhux hekk kien awtorità, ekku. Allura biex darba biex jirringrazzjawh, okay, kienu jagħtuh minn tużana bajt, minn fellus, minn gidi, minn. U laqwa minn kien mill-li kienu jagħtuh lill-kappellan laqwa l-affarijiet li kienu kollha. In-nannu tiegħi illi kellu foresight mhux ħażin, kien beda jibbidja il-kappellan imbagħad biex isarraf u jkun jista' dan kemm ħajdu jikol bajt u kemm ħajdu jikol gidi, eċċetera. Allora dan kien darba fis-sena joħroġ competition sejħa biex jipparteċipaw nies negozjanti illi isarfu għomlu f'affarijiet li kollu bżonnu jew inkella fi flus. U fil-fatt in-nannu mill-ewwel raddu l-opportunità u ħatafa. Fil-fatt mir-riċerka li għamlunna nafu għal-min u erbarħula f'Għawdex li kien jirnexxielu b'mod regolari jixtri dawn ir-regali li kienu jagħtu lill-kappillan fil-kappillanija. Kien imur għand il-kappillan tarħula differenti. Iva, il-kappillan x'kien kien jirċievi dan l-affarijiet kien imur jagħmlu u biex jipprova jbieħhom Malta. Ovvjament il-Maltin, in-negozjanti Maltin, mill-ewwel indunaw li l-kwalità tan-nannu tiegħi kienet ogħla mill-kumplament ta' sħabu lawċin li kienu jmorru jippruvaw ibigħu Malta, u allura il-prezz li kien jirnexxielu jġibu għal-produce tiegħu għall-oġġetti li kien jipprova jpaltat kienu wieħed ogħla minn normal. Minn hemmhekk fil-fatt u għada importanti sal-lum hija għaliex aħna nemmnu fil-kwalità. Aħna l-kwalità dejjem tajnija pożizzjoni għolja ħafna fil-kull ħaġa li nagħmlu. U speċjalment illum il-konsumatur edukat jaf jażel il-kwalità hija importanti. Inti kellek però mhux in-nannu biss kien negozjant, kellek in-nanna Ġanna. Ekku. Mela, in-nannu kien iffortunat u aħna kollha iffortunati li kien intaqa' mal-mara tiegħu li kien jisimha Ġanna u din Ġanna wkoll kellha spiritu imprenditorjali. Fil-fatt Ġanna kellha kienet tmexxi u ma ninsewx dak iż-żmien il-mara ma tantx kienet fin-negozju. Speċjalment mara fin-negozju. Kienet tmexxi ħanut tal-merċa.
Right? U allura hemmhekk kienu kollha ħafna iktar kuntatt ma' nies li kienu kollhom għal bżonnijiet li kienu kollhom dawn in-nies. Okay? Ovvjament din kienet tajlilna nnu isma' x'int tkun Malta ara ssibx tixtri dik u tagħmel dak għax hawn domanda Jikkomplementaw lil għalija. xulxin. Allura kienu jikkomplementaw il xulxin. Ovvjament barra żmien bdew għadda żmien u beda jkollhom tfal. Fil-fatt kellhom 7 tfal. Li wieħed minnhom miet barra minn Malta il għaliex kien fil-militar. Fil-fatt kien il-kbir. Però mbagħad kien fadal kellhom it-tfal l-oħra li kienu 3 subien u 3 tibniet. U fin-1916, okay, dawn iddeċidew in-nanna ddeċidew li jagħtu n-negozju tagħhom lil-negozju tal-iskambju lis-subien u n-negozju tal-merċa lil-bniet. Okay? U allura hekk għamlu separazzjoni tal-xogħol tagħhom mingħajr ma jkunx hemm biex jevitaw li jkun hemm il-konflitti. U dan kien l-ewwel pass kif għadda mill-ewwel ġenerazzjoni għat-tieni ġenerazzjoni. John, hawnhekk daħaltna fit-tieni ġenerazzjoni. X'għamlet it-tieni ġenerazzjoni għan-negozju? Mela, is-subien illi ħadu n-negozju tal-iskambju kienu Manuel li kien il-papa tiegħi li kien l-iżgħar fost it-tlieta, Giuseppe u Luigi. Luigi kien il-kbir. U bejn Luigi u l-papa tiegħi kien hemm kważi 20 sena. Mela, il-papa tiegħi u Hutu dawn kienu kellhom spiritu imprenditorjali qawwi ħafna. Tinsix ġejjin minn familja diġà fin-negozju u raw kif ikabbru in-negozju li tawhom il-ġenituri tagħhom b'mod qawwi. Fil-fatt huma mill-ewwel bdew mhux biss bħalma kien jagħmel missierhom ibijaw Malta, imma mill-ewwel marru anki għal barra minn Malta. U fil-fatt bdew jesportaw kemm kammun, il-koton, kienu jimportaw anki l-oġiela biex isemnuhom għaw Malta u jbijawhom imbagħad għall-laħam biex jittiekel. U x'ibdiet toqrob il-gwerra, l-ewwel gwerra, dawn raw l-opportunità il għaliex il-gwerra ġabet magħha ħafna nies jgħixu għaw Malta, ħafna Ingliżi u barranin li kienu ġew għaw Malta, stazzjonati għaw Malta, raw biex ukoll jaraw kif ifornu lil dawk is-servizzi Ingliżi. U fil-fatt hemmhekk 1916 waqfu il-firm Magro Brothers. U din għadha teżisti sal-lum. Din għamluha biex ikunu jistgħu ifornixxu, ikunu jistgħu jbiegħu lill-servizzi Ingliżi. Ovvjament malli dan ġab miegħu ħafna xogħol, kien ġejja l-gwerra u allura ħafna barranin ġew jgħixu f'Malta. U hawnhekk bdew jaraw opportunitajiet oħrajn. Fil-fatt, issa beda jkollhom anki l-cash, mhux biss il-bartering, bdiet tidħol l-element għax is-servizzi Ingliżi kienu iħallsu cash, mhux bartering. Allura bdew jimirħu f'affarijiet oħrajn. Bdew jagħmlu sħab ma' nies oħrajn f'Malta li kellhom diġà kuntatti, l-importazzjoni ta' karozzi, kellhom anki fabbriki oħra tal-alf tal-annimali. Insomma, ħafna investimenti oħrajn ma' nies Maltin. Barra minn hekk iddeċidew f'1934 ukoll illi barra milli jkunu importaturi u esportaturi ikunu wkoll jagħmlu manufacturing. Fil-fatt f'1934 tħanna fis-settur nipproduċu l-konserva. Fil-fatt il-konserva għadha popolari sal-lum importanti ħafna l-grupp tagħna. Barra dawk ukoll bdew jidħlu meta bdew jikbru
il-negozju tagħhom beda jikber, bdew jaraw illi il-mezz tat trasport bejn Malta u Għawdex kien għadu dajjef, allura bdew jinvestu anki f'dak is-settur. U fil-fatt xtraw l-ewwel il-vapur li kien jismu Ħanini, illi kien jaqsam bejn Għawdex u l-Port il-Kbir. Il-Port il-Kbir kien il-post l-iktar viċin ta' fejn kien isir l-iskambju il-belt. Okay? Fil-fatt għadu importanti sal-lum. U allura hemmhekk ukoll għamlu 40 sena f'dan settur tat trasport bejn Malta u Għawdex b'diversi Bastimenti. Imperial Eagle, Queen of Peace, insomma, ħafna. John, ħajkolli nagħlaq l-istorja għal-istorja vera twila, vera interessanti. Ftit kliem għajdli ftit, però kif ikkonvinċew lill-bdiewa biex jibdew jipproduċu it-tadam bi kwantità kummerċjali? Sewa. Mela, fil-1934 tinsiex li daqt nitkellmu bejn iż-żewġ l-ewwel gwerra u t-tieni gwerra. Il-flus kien għadhom ftejt, il-bdiewa kienu għadhom ħafna mill-ċoħ tagħhom kien għadhom jibbarterjaw, jimħaltuhom. Allura biex iħajruhom jaqilbu milli kabru l-kamun jew il-koton jew il-basal, ħajruhom biex jibdew jagħmlu ikkabru t-tadam. U biex ħajruhom żgur, bdew jgħidulhom isma' aħna lesti nixtru dak kollu li jirnexxilkom tipproduċju u nħallsukom f'cash. Allura l-bdiewa li kellhom l-ewwel aċċess għal xi ħaġa li jistgħu jbigħu u jpaltuha fi flus, kienet xi ħaġa interessanti ħafna għalihom. Bl-Ingliż it was an instant success. Fimt? U dan bdew f'Għawdex, imma mbagħad bdew anki jixtru minn Għawdex barra Malta wkoll ġifieri. U għadna sallum nixtru kemm minn bdiewa Għawċin u kemm minn bdiewa Maltin. X'ħasra, ħajkolli naqta l-istorja għax ovvjament il-ħin għaddilna, però inkompluha iktar tard għal-benefiċċju tat-telespettaturi għax naħseb issa hemm kurzita, ħanaraw x'ġara, daqt ħaniġu għal parti vera importanti u kien hemm kambjament kbir ieħor hemmhekk. Mela, għalissa jina ħanħallikom għal ftit momenti ta' pubbliċità, però nwedkom li din l-istorja ħankomplilkom il-ġimgħa li ġejja. Qabel il-pubbliċità, però saqsejna lil Dr. Joseph Gerada li huwa ir-regolatur tal-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja. X'inhi eżatt governanza? Insemmuha ħafna, imma eżattament x'inhi u xi tfisser lejn in-negozji tal-familja. Narakom minn hawn ftit ieħor. Illum ħanitkellmu daqsxejn fuq governanza tajba. Governanza tajba mhix biss fil-pajjiż, però anki hija xi ħaġa importantissima f'negozju. U f'negozju tal-familja hija anki iktar importanti. Nitkellmu ħafna fuq l-tip ta' struttura li għandu jkollu negozju meta nitkellmu fuq governanza tajba. Meta wieħed jara n-negozji tal-familja li jagħmlu suċċess, il-biċċa kbira minnhom daw ikollhom tip ta' governanza li hija simili għal dik ta' negozji li huma kbar u li huma b'saħħithom ħafna. Għal daqstant huwa importantissimu li kull negozju tal-familja iħares lejh innifsu u jara jekk dawn l-istrutturi jeżistux diġà u jekk ma jeżistux, jekk hemmx bżonn illi jinħolqu. Pereżempju, illi inti jkollok CEO, kap eżekuttiv tal-kumpanija, u dan mhux neċessarjament ikun membru tal-familja, anzi, ħafna drabi professjonisti jgħidu illi hija idea tajba illi iġġib nies esterni għaliex dawn ikunu jistgħu jagħtu opinjoni iktar oġġettiva dwar l-operat tan-negozju u jkunu jistgħu jagħtu direzzjoni aħjar għal benefiċċju tan-negozju tal-familja. Grazzi li rġajtu naqattu magħna għal din it-tieni parti, miegħi ingħaqad Paul Baldacchino li huwa uffiċjal eżekuttiv fiħdan Business First. Paul, grazzi doppju. Għaliex kellek tiġi Għawdex biex nagħmlu din il-intervista. U ħadd liġi fil-verità.
In-negozji llum il-ġurnata japprezzaw ħafna. Il-business first, one-stop shop, m'għandhomx ġiri. Però l-eżiġenzi tan-negozju jinbidlu kontinwament. Kif iżommu ruħkom aġġornati u kif tindirizzaw il-bżonnijiet li jinqalaw? Għara sa mill-bidunet meta twafqet il-kumpanija li tmexxi l-business first, kienet ittieħdet deċiżjoni strateġika illi il-kumpanija titmexxa joint venture bejn il-Malta Enterprise u Chamber of SMEs li kienet magħrufa bħala l-GRTU. Ġieri hemm partnership li qed jinvolvi direttament allura l-SMEs bir-rappreżentanti tagħhom. Fil-fatt anke l-Chamber għandha anke diretturi illi huma fil-board tal-Business First. Apparti minn hekk aħna qegħdin f'kuntatt regolari mal-klijenti maħniex maqtu għax li għandna l-counters miftuħin qed nisimgħu kull jum kull ma jkonċerna l-SMEs u nagħmlu ħafna attivitajiet li jkonċerna l-SMEs kemm dak li taħriġ fejn nagħtu informazzjoni fuq xi prodotti ġodda u anke jkun hemm focus groups u meetings mal-SMEs biex għaddejjem ikunu ċerti li qegħdin in touch mal-kommerċjanti. Paul, intom ukoll irbaħtu Quality Award li bħala entità tal-gvern mhijiex komuni li tintrebaħ minn entitajiet bħal dawn. Kif irbaħtuha u xi tfisser eżatt? L-award tingħata għax jintlaħaq livell ta' servizz illi irid ikun livell ta' eċċellenza. Pero mhux hija kwistjoni ti award li mort darba tlat fuq palk ħadd award u għandek plakka u għamilt hemmhekk. Inti hemm standard li mbagħad trid iżommu. L-istandard jeżiġi li jkollna l-istaff trejnjat, li jkollna l-informazzjoni dejjem up to date, veri jista' bniedem jew jiġi saqsi ġol Business First, jew anke jekk jidħol fil-website tagħna dejjem tkun aġġornata bl-informazzjoni li tkun pertinenti. U mbagħad is-servizz jingħata b'livell tajjeb li qed ngħidu apart l-istaff trejnjat il-post ikun adekwat, aċċessibbli, il-mod kif jingħata s-servizz ikun għall-komdu tan-nies tal-ħinijiet, pereżempju aħna mhux niftu tipikament ta' filgħodu biss u daqshekk, pereżempju nhar terba' niftu sa' 7 ta' filgħaxija. Dejjem nippruvaw nagħtu livell ta' servizz li qed għall-kumdità ta' min irid jieħdu tal-SMEs. U ġiet irrikonoxxuta ovvjament b'dan l-award. Paul, nirringrazzjak. Nawguralek li jkollok trip lura lejn Malta f'Baħar. Il-baħar kien sabiħ illum dal-għodu iva. Għax tħossok kalma, jiena meta nirkab il-vapur biex niġi nibda nikkalma mal-ewwel. Grazzi u proset tal-award li irbaħtu. Aħna wasalna fl-aħħar tal-programm, permettuli passoltu li nirringrazzja lill-sponsors. Nibda minn Eye Center, Charles & Ron, O'Hea Opticians, Screen Hacker, Teoxen Skincare, New Me, Bata, E-Cabs u ringrazzjament speċjali lil The Duke Boutique Hotel li barra li ħadu ħsiebna waqt din iż-żjara f'Għawdex kienu metikolużi kif segwew id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Nirringrazzja lil dawk kollha li taw semhom biex jittella dan il-programm mill-Gżira ta' Għawdex lil Josef Azzoppardi bħala direttur viżiv, lil Matthew Sultana min-naħa tal-Aurora Theatre u lill-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja li għen ħafna biex dan il-programm jista' jittella minn Għawdex. Għamlu appuntament miegħi għal pallum ġimgħa, jiena min-naħa tiegħi nawguralkom saħħa u kontentizza.
Dan il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozju tal-Familja, Business First, Malta Development Bank u Grant Thornton.